Insemmilkom u natikom merba għal program tal-lum l-MP Wint. Matul is-seduta plenarja tal-Parlament Ewropew ġewwa Strasburg, aktar kmieni din il-ġimgħa, ġiet approvata riżoluzzjoni dwar l-hekk imsejħa Stability Bonds, skema ta' beħ ta' bonds mill-pajjiżi Ewropej fuq skala Ewropea, minn flok dik ta' bħalissa fejn kull membru jbih il-bonds individwalment. Se nitkellmu mal-Professur Edward Cicluna, li kien xedew rapporter ta' dan ir-rapport f'isem l-Alleanza Soċjalista u Demokratika dwar dan is-suġġett. Insellimni prof. Fis-seduta plenarja ta' qabel ma tieħed il-vot inti għamilt intervent. X'valur tara li għandu ir-rapport għall-Parlament u l-grupp tiegħek? Nsellim lek Paul u nsellim it-telespettaturi tal-programm. Minn nibda dubju sewa l-grupp tagħna, l-Alleanza ta' Soċjalisti u Demokratiċi, però anke għall-Parlament dan huwa pass kbir quddiem. Għar-raġuni illi fil-passat, bħal ma nafu, il-kriżi għaddejja però kienu wisq il-regolamenti li għaddejna mill-Parlament magħrufa bħala six-pack kienu iktar dwar sanzjonijiet, dwar programmi ta' awsterità u allura konna votajna kontrihom. Kwalinkwa amenda li provajna mpoġġu għat-kabbir ekonomiku jew affarijiet li provaw jirranġaw l-arkitettura tal-zona euro biex issa servi aħjar ma kienux qablu magħhom u allura aħna konna votajna kontra. Issa dan huwa l-ewwel pass il-Eurobonds il-fatt li l-Unjoni Ewropea tkun tista' mhix xi ħaġa li sa ssir illum, però għal quddiem qegħdin nipproponu illi jkun hemm din sistema l-esperti jgħidulna li dan ikompli saħħaħ l-arkitettura taż-żona euro u allura ma tkunx taqa' fi kriżijiet mingħajr ma jkun hemm dawn bil-fors il-programmi ta' awsterità li qed jgħinu xejn biex jaġevolaw is-sitwazzjoni anzi qed jagħmluha għall-ar. Jiena għad fil-plenarja illi sfortunatament il-doża ta' dawn li tal-pajjiżi tan-Nordiċi inklużi ġ-Ġermanja hija qawwija u mhix effikaċi. Ir-rispons tagħhom minflok jgħidu isma ejja nbidlu l-mediċina huwa le l-mediċina dak għax mhix qawwija biżejjed mela iżidula d-doża u nafux xi tfisser żid id-doża għal pajjiżi bħal l-Italja, l-Greċja u pajjiżi simili li qed jinqala inkwiet kbir għaliex il-poplu ma jiflaħx isofri dawk il-programmi qawwija. S'intendi, id-dejn irid jinqata', però għandu jkun hemm sistemi aħjar u dina s-sistema tal-Eurobonds li kif infisser il-qudiem satejn biex l-istruttura jew l-arkitettura taż-żona euro titjib. Fu l-istess suġġett, Ross, x'kien ir-rwol tiegħek bħala xedew rapporter għal grupp tal-Alleanza Soċjalista u Demokratika? Li tinnegozja mhuwiex faċli għar-raġuni illi għalkemm kulħadd ngħidu li l-Eurobonds huma importanti għaż-żona euro, il-Ġermanija hija kontrihom. Tanti hija kontrihom li dawn qatt ma rridu kienu qishom tabuh, ma jridux jissemmew. Aħseb wara, però l-Kummissjoni għamlet il-kuraġġ u ħarġet green paper ta' proposti dwarhom. S'intendi għadna qegħdin niddiskutu. Aħna l-Parlament ħadna dal-ballun u qegħdin nixxutjaw il-quddiem biex inkomplu din insaħħu din il-proposta. U allura sibna oppożizzjonijiet minn elementi mal-Konservativi illi qegħdin jaraw bħal Ġermanja illi ma jixtiequx illi din il-proposta timxi il-quddiem. Però irnexxielna insibu l-maġġoranza, jiena ħdimt f'isem il-grupp tiegħi ma' Sharon Bowles min-naħa tal-Liberali, ma' Philip Lambert min-naħa tal-ħodor u anka minn gruppi oħrajn biex wassalna din il-proposta. Fl-aħħar minuta, il-ġurnata qabel, il-Konservativi talbu illi ċertu amendi jkun hemm dak li jgħidulhom split votes biex jippruvaw id-daj fuqha. Sinten, aħna bżajna illi jekk jiġri jekk forsi anka naslu biex nivvutaw kontra r-rapport, però dan ma ġarax u għad pjaċir għalhekk u għall-pjaċir tagħna illi dawn l-emendi ma għaddewx u allura kellna nivvutaw favur rapport li għall-ewwel darba speċjalment is-soċjalist qed jgħidu wara. Dan huwa rapport pożittiv u li aħna naqblu miegħu. Mela issa nisperaw illi jinħad ikun hemm iktar xogħol fuqu biex inkomplu insaħħu il-żona euro b'mod pożittiv li jkun hemm tkabbir ekonomiku u wkoll it-kattir
tax-xogħol. U mhux biss ibbażata fuq dik l-opinjoni tan-Nord li biss fuq programmi ta' austerità. Prof, x'inhu mistenni li jkun l-impatt ta' skema tal-Eurobonds imsejħa Stability Bonds biex tittaffa l-kriżi ta' bħalissa li hemm fiż-żona euro? S'intendi, il-fatt li qed ngħidu li hija pożittiva ma jfissirx hija r-rimedju kollu totali li sa jsolvi l-problema. Mhux talli hekk, talli da sa tieħu mhux biss ġimgħat jew xhur, imma forsi anke snin biex titwettaq. Però allura għaliex se titbiddel jridu l-liġijiet, jridu tbiddlu anke trattat biex dawn isaħħu u min jaf kemm iridu jsiru negozjati biex ikun hemm ftehim illi fuq affarijiet tekniċi ta' moral hazard minissa nidħol fihom illum forsi nittrattuhom darb'oħra dwar il-fatt biex ikunu kuntenti l-pajjiżi ħalli din il-proposta issir realtà. Mela allura x'impatt se jkollha fuq il-kriżi illum? Ikolla, għaliex li qiegħed jingħata l-messaġġ meta dan għadda minn din il-proposta għaddiet mill-Parlament, s'intendi għad tittiġi jsiru rapporti oħrajn iktar speċifiċi wara li jsiru dan negozjati, però li qed jibgħat huwa messaġġ. Messaġġ ta' l-inċini l-intenzjoni. U meta inti ittara l-Parlament maqut illi l-intenzjoni tiegħu fuq din il-proposta hija pożittiva, allura s-swieq finanzjari jisimaw u jaraw illi barra il-programmi ta' austerità l-Unjoni Ewropea, speċjalment iż-żona euro, għandha proposti oħrajn illi tibni qafas fejn kulħadd jagħmel tajjeb għal problemi u għall-iżbilanċi li hemm fiż-żona euro biex hekk għaliex kulħadd jaf illi huwa l-unika mezz biex issalva iż-żona euro. Nafu l-qiegħda f'perikli kbar, hemm perikli kbar illi il-Greċja tfalli, u allura m'hemm l-ebda dubju illi qegħdin fi żmien diffiċli. Din il-proposta mhux tassolvi xejn minnu għaliex hemm ħafna affarijiet oħra, fatturi oħra, però hija xi ħaġa pożittiva u aħjar milli hija kieku kienet negattiva. Niqaf hawnhekk Paul u nsellem lilek u lil kulħadd. Grazzi ħafna prof, u nawguralek tkollm li bil-ħidma tiegħek ġewwa Strasburg. U aħna minn Malta nsellmu lit-telespettaturi ta' dan il-programm. Il-lejli tajjeb.